Inselmilkom u nistedinkom għal 126 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Anki f'dan it-tielet ħadd tal-għid, Ġesu jimla bil-ferħ iż-żewġ dixxipli li mexjin lejn Emmaus kienu mtaqlin bil-biża', bid-dwejja u biqtieħ il-qalb. Bimħabba li ma bħala, anzi b'delikatezza li ma bħala, huwa jimxi magħhom u ftit ftit jidħol fid-dieqa tagħhom u bid-domandi tiegħu jiftħilhom qalbhom biex huma jferrew in-nuqqas ta' tama tagħhom. Aħna konna nittamaw meta jitkellmu għal ġrajiet tal-passjoni ta' Ġesu u tal-persuna ta' Ġesu li ju kellu jkun dak li jifdi lill-Iżrael. Immissa tiġaddew 3 ijiem u jżidu u l-qabar tiegħu sabuh vojt u jerġgħu jżidu imma lilu ma raħx. Niggustaw f'dan il-Vanġelu l-mod delikat kif Ġesu jimla ftit ftit bil-ferħ, bit-tama, bil-qawwa il-qlub taż-żewġ dixxipli ta' Emmaus, tal-qlub tagħna. Jispjegalhom l-Iskritturi fit-triq, dak kollu li nkiteb fuqu fl-Iskritturi illi jagħtu sens lil dik il-passjoni u dik il-mewt ħarxa tiegħu. Ma kellux jgħaddi minn dan kollu biex imbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. U ma sejrin lura lejn Ġerusalem kellhom jgħidu ma kienitx imkebsa qalbna fit-triq u għaw jispjeganna l-Iskrittura. It-tkebbis tal-qalb, it-tkebbis tal-Ispirtu Santu li mbagħad jixprunhom biex jistiednu lil dan il-barrani mal-mejda tagħhom fid-dar għax kien sar fil-għaxija u hemmhekk bi grazzja kbira għax hekk ried li Mgħallem irxost jarfuh fil-qsim tal-ħobs. Isiru tsunami ta' ferħ, tsunami ta' tama. Jekk ħallew lil Ġerusalem bid-dieqa jerġgħu lura bil-ġirja bimlijin ferħ biex jaqsmu mad-dixxipli l-oħra l-esperjenza tagħhom fit-triq. Irrakkontawlhom, qalulhom dak kollu li kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Xi ġmiel. U l-ġmiel jikber meta niftakru li f'kull Ewkaristija, mod partikolari l-Ewkaristija tal-Ħadd, aħna nagħmlu l-istess esperjenza tad-dixxipli ta' Emmaus. Trid timla qalbek bil-ferħ? Għarfu preżenti fl-Iskrittura li tixrandilna kull nhar ta' Ħadd, għarfu u ngħaqad miegħu fil-qsim tal-ħobs. U mbagħad iva, għalija, għalik, il-mulej ikun qam tas-sew. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.